Il-Ministru Mirjam Dalli naqset milli twieġeb dwar iċ-ċifra ta' kemm kien hemm rapporti ta' tuħ fil-provista tal-elettriku fl-aħħar 6 xhur. Dan meta saqsejnija dwar dan tul konferenza tal-aħbarijiet li tellat mill-istess Ministeru tal-Enerġija. Kemm kien hemm rapporti totali ta' tuħ ta' dawl ta' spiss tul il-jum fl-aħħar 6 xhur. Kull rapport li jidħol għand l-Ana Malta tieħdu bis-serjetà. Fl-aħħar ġimgħat dan l-istazzjon irċieva numru ta' ilmenti dwar in-nuqqasijiet fid-distribuzzjoni tal-elettriku f'numru ta' nħawi madwar Malta u Għawdex fosthom il-Belt Valletta, il-Marsa, l-Imqabba, Ħażabbar, l-Imġar, il-Gargur, Għajn Sielem, ta' Sannat u San Lawrenz. Tuħ ta' dawl jew provista baxxa ferm li qed tħalli effett ħażin fuq l-appliances tad-dar u tkisser ir-rutina ta' kuljum tal-familji. Dwar dan saqsejna wkoll il-Ministru dwar jekk il-Gvern se jkun qed jgħin lill-familji li sofrew xi forma ta' danni. Bil-Ministru tgħidilna biss li hemm proċess. Kena rapporti li sfortunatament l-appliances spiċċaw bil-ħsara minħabba dan il-tuħ ta' dawl kontinwu. Jekk se tagħtu forma ta' għajnuna biex lil dawk li sofrew id-danni minħabba dan il-tuħ ta' dawl biex ikunu jistgħu jerġgħu jixtru l-appliances li ntilfu. Hemm proċedura li teżisti fiħdan l-Ana Malta biex meta jkun hemm claims ta' dawn it-tip dik il-proċedura tkun tista' tiġi segwita. Dwar dan in-nuqqas fil-provista, il-persuni li tkellmu magħna qalulna li meta jċemplu l-Ana Malta, il-management ftit li xejn ikollu risposta xjati u wara li jibgħatu l-ħaddiema jiċċekkjaw il-problema xorta waħda tibqa' tippersisti. Residenti li tkellmu magħna qalu li dan kollu jista' jkun li qed iseħħ minħabba żvilupp enormi li f'waqtiet qed isir bla ħsieb. Oħrajn qalu li mhux ġusta li l-kont tad-dawl sar jiġi kull xarejn iżda ilhom il-fuq minn xarejn jistennew tweġiba mill-Ana Malta biex ikunu jafu meta din il-problema se tkun solvuta.